29 ta' Ġunju, San Pietru u San Pawl Apostli, għexu fl-ewwel seklu. Il-festa ta' San Pietru u San Pawl hija għażiża ħafna għall-Knisja, speċjalment għalina il-Maltin li nsejħula l-Imnarja. San Pietru hu l-kap tal-Knisja u San Pawl waqqaf il-Knisja f'Malta. San Pietru kien sajjied jismu Xmun u kien wieħed minn tal-ewwel li ġie msejjaħ minn Ġesu biex ikun apostlu tiegħu li bidillu ismu f'Pietru. Meta Ġesu kien arrestat, San Pietru ċaħdu 3 darbiet, iżda malajr iddispjaċih u patta bil-kbir. Wara li qam mill-mewt, Ġesu staqsa lil Pietru 3 darbiet wara xulxin jekk kienx iħobbu. U wara li għal 3 darbiet San Pietru wieġbu fl-affermattiv, Ġesu fdalu il-merħla tiegħu. Hekk kif inħeles mill-ħabs fil-persekuzzjoni ta' Erodi Agrippa f'Ġerusalemm fis-sena 43, San Pietru mar Antjokja u wara Ruma, il-belt kapitali tad-dinja ta' dak iż-żmien. Baqa' Ruma barra mill-ftit żmien li fih kien Ġerusalemm għall-ewwel konċilju tal-Knisja, sakemm ġie imsallab rasu l-isfel fil-ġnien ta' Neruni fuq il-għolja tal-Vatikan, aktarx bejn is-sena 64 u 67. Kostantinu l-Kbir bena knisja fuq il-qabar tiegħu. Wara imbniet floka il-Knisja Majestuża ta' San Pietru li hemm illum. San Pawl kien ludi akkanit, Fariżew, li wara l-konverżjoni tiegħu fit-triq lejn Damasku sar apostlu l-aktar ferventi ta' Ġesu. Billi kien bniedem ta' għerf kbir u kien jaf tajjeb il-kultura sew Griega u sew Ludija, kien ta' għajnuna kbira għall-Knisja fil-bidu tax-xandir tagħha. Iżda l-ħaġa l-aktar li spikkat fih kienet l-imħabba kbira tas-sew li kellu lejn Ġesu. Ngħix imma mhux jien, iżda jgħix fija Kristu. Galatin kap 2 vers 20. Għadda 25 sena jiġri minn pajjiż għal ieħor jippredika l-Ġesu. Aħna l-Maltin għandna x-xorti kbira li ġejna bħala nazzjon ikkonvertiti minnu fis-sena 60. Fl-istess persekuzzjoni ta' Neruni li fija kien miet San Pietru, San Pawl ġie arrestat, mitfuħ il-ħabs u wara ġie maqtul biqtuħ ir-ras, aktarx ukoll bejn is-sena 64 u 67. Sar Konċilju Vatikan it-tieni, iż-żewġ apostli kellhom festa separata, waħda għal kull wieħed minnhom. San Pietru fid-29 ta' Ġunju, San Pawl fit-30 ta' Ġunju. Mill-Konċilju Vatikan it-tieni l-hawn issir ċelebrazzjoni waħda għat-tnejn. Din li ġejja hija silta mid-diskorsi ta' Sant Wistin. U bir-raġun kollu wara l-qawmien mill-imwiet, il-mulej ħalla fidejn l-istess Pietru biex jira n-naġġ tiegħu. Ma kienx hu waħdu fost id-dixxipli li stħaqlu jira n-naġġ tal-mulej, iżda meta Kristu kellem lil Pietru waħdu, kellu f'moħħu għaqda waħda u l-ewwel nett lil Pietru għax fost l-apostli Pietru l-ewwel. Xejn tiddejja apostlu, għati tweġiba tiegħek, darba, 2, 3, stqar għal 3 darbiet l-imħabba u irbaħ, kif ċħatt għal 3 darbiet bil-biża u tlift. Ħol għal 3 darbiet dak li rbit għal 3 darbiet. Ħol bl-imħabba dak li rbad bil-biża. Madankollu il-mulej fidejn Pietru ħalla n-naġġ tiegħu darba, darbtejn, 3 darbiet. Fjum wieħed qegħdin niċċelebraw il-martirju ta' żewġ apostli, imma dawn it-tnejn kienu ħaġa waħda bejniethom, għalkemm mhux it-tnejn mietu fjum wieħed, imma kienu ħaġa waħda. L-ewwel miet Pietru u mbagħad warajh Pawlu. Niċċelebraw il-festa ta' dawn iż-żewġ apostli fjum ikkonsagrat għalina b'demmhom. Inħobbu l-fidi, il-ħajja, it-taħbit, it-tbatijiet, l-istqarrijiet u x-xandir kollu tagħhom. Dan li ġej
huwa diskors tal-Papa Franġisku mill-omilija nhar il-festa ta' San Pietru u San Pawl tas-sena 2014. Pietru daq kif il-fedeltà lejn Alla hi akbar mill-infedeltajiet tagħna u aqwa minn kull ċaħda. Jintabaħ li l-fedeltà għal mulej tbijat minna il-biżgħat tagħna u tmur lil hemm minn kull immaġinazzjoni umana. Anke lilna llum Ġesu jistaqsina, tħobbni int? Dan jagħmlu propju għax jaf x'inhuma l-biżgħat kollha tagħna u d-dbatijiet tagħna. Pietru jurina triq, nafdaw fih li jaf kollox fuqna. Nafdaw mhux fil-ħila tagħna li nkunu fidili lejh, imma fil-fedeltà tiegħu li ma tiġġarraf qatt. Ġesu qatt ma jitlaqna waħedna għax hu ma jistax iqarrab bih innifsu. U jibqa' fidil. Il-fedeltà li Alla bla qiegħda iwetta anki fina r-rajja li hemm il-merti tagħna il-għajn tal-fiduċja tagħna u tal-paċi tagħna. Il-fedeltà tal-mulej lejna iżżomm dejjem mixawla fina ix-xewqa li naqduh u li naqdu lil ħutna fl-imħabba. Din li ġejja hija diskors tal-Papa Franġisku fl-omilija tal-Quddisa fl-inawgurazzjoni tal-Ministeru Petrin 19 ta' Marzu tas-sena 2013. U minnu li Ġesu Kristu lil Pietru taħ fidejh is-seta, imma x'seta' hi din? Wara l-mistoqsija tripla li Ġesu jagħmel lil Pietru dwar l-imħabba, tasal l-istedina tripla, ira l-ħrief tiegħi, ira n-naġġ tiegħi. Ma ninsew qatt li s-seta vera hija s-servizz u li anki l-Papa biex iħaddem is-seta tiegħu irid jidħol dejjem iżjed f'dak is-servizz li għandu l-quċċata kollha dawl tiegħu fuq is-salib. Irid iħares lejn is-servizz umri konkret għani fil-fidi ta' San Giuseppe u bħalu jiftaħ dirajh biex iħares lill-poplu kollu ta' Alla u jilqa' għandu bl-imħabba u l-ħlewwa lill-bnedmin kollha, speċjalment li żjed foqra, li żjed dgħajfa, li żjed żgħar, dawk li Mattew jiddeskrivi fil-ġudizzju finali dwar l-imħabba. Minnu bil-ġuħ, bil-għaġġ, barrani, eri, marit, fil-ħabs. Mattew kapitlu 25, versi minn 31 sa 46. U dan li ġej huwa diskors tal-Papa Franġisku mill-omilija ta' nhar 29 ta' Ġunju tas-sena 2013. Niftakru f'Pietru, meta stqarr il-fidi tiegħu f'Ġesu, dan m'għamlux bil-kapaċità umana tiegħu, imma għaliex kien mirbuħ mill-grazzja li Ġesu ħareġ minnu, mill-imħabba li kien iħoss fi kliemu u li kien jara fl-azzjonijiet tiegħu. Ġesu kien juri l-imħabba talla fil-persuna tiegħu. U l-istess ġralu Pawlu, anki jekk mod differenti. Bħala żagħżugħ Pawlu kien għadu tal-insara u meta Ġesu imqajjem mill-imwiet sejjaħlu fit-triq ta' Damasku, ħajtu nbidlet. Fehem li Ġesu ma kienx mejjet imma ħaj u sar iħobb lilu wkoll li qabel kien għadu tiegħu. Hekk u l-esperjenza tal-ħniena tal-maħfra tal-Alla f'Ġesu Kristu, din hija l-bxara tajba, l-Evanġelju li Pietru u Pawlu sperimentaw fihom infushom u li għalih taw ħajjithom. Ħniena maħfra. Il-mulej dejjem jaħfrinna. Il-mulej għandu l-ħniena, huwa ħanin, għandu qalb ħanina u dejjem jistennina. Talba mill-Liturġija tas-Sigħat. O Alla, inti mlina ferħ Qaddis f'dan il-jum ta' festa solenni f'ċieħ l-Apostli San Pietru u San Pawl. Għamel li l-Knisja tiegħek timxi dejjem fuq it-twissijiet tagħhom kif bihom int qed fiha is-sisien tar-reliġjon. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.